Minkejja żmien diffiċli li għadda minnu l-Partit Laburista fl-aħħar ġimgħat, l-aħħar stħarriġ tal-fema pubblika juri li l-Partit Laburista għadu jgawdi l-istess appoġġ li kellu fl-aħħar elezzjoni ġenerali. L-istħarriġ li għamlet il-Gazzetta Malta Today u pubblikat fil-ħarġa tal-Ħadd wera illi d-distak bejn iż-żewġ partiti ewlenin huwa ta' 15.5%, tant li l-Partit Nazzjonalista igawdi biss l-appoġġ ta' 27.6% tal-elettorat Malti u Awċi, żieda ta' anqas minn punt perċentwali mill-aħħar stħarriġ indipendenti li għamlet il-Gazzetta f'Novembru illi għadda. Il-Partit Laburista jgawdi maġġoranza akbar mill-Partit Nazzjonalista fost l-etajiet u l-ġeneri kollha tal-persuni li pparteċipaw f'dan l-istudju. L-aktar reġjun li jagħti appoġġ lill-Partit Laburista baqa' dak tan-nofsinhar ta' Malta, filwaqt li nżamm l-appoġġ ta' 84.4% tal-persuni li vvotaw għall-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Kuntrast qawwi mas-sitwazzjoni għall-Partit Nazzjonalista li żamm biss 65.2% tal-appoġġ li kiseb fl-aħħar elezzjoni ġenerali. B'hekk, tgħid il-Malta Today, l-aħħar żviluppi brabta mal-każ tal-omiċidju ta' Daphne Caruana Galizja ftit illi xejn xekklu l-appoġġ li jgawdi l-Partit Laburista fil-Gvern, hekk kif il-poplu Malti baqa' ma jqisx lill-Partit Nazzjonalista bħala alternattiva vijabbli. Il-Gazzetta spjegat li mexxiet l-istħarriġ bejn it-2 u s-6 ta' Deċembru illi għadda, immedjatament wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar li kien se jibda l-proċess biex il-Partit Laburista jaħtar mexxej ġdid li eventwalment jinħatar ukoll bħala Prim Ministru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.